L-attivitajiet f'Għawdex matul il-jum tal-ħadd wara l-Kunsill Ġenerali komplew bl-ikla tal-ħbieb fejn il-Kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja l-ħidma kbira tagħhom, spjega li l-Kunsill Ġenerali fetaħ it-triq li se twassal għall-Konvenzjoni Nazzjonali. Saħaq dwar l-importanza li kulħadd iżomm saqajh mal-art minkejja li l-aħħar sħarriġ huwa wieħed inkoraġġanti. Tenna dwar l-importanza li l-Partit Nazzjonalista jibqa' l-vuċi tan-nies dan filwaqt li ringrazzja lil dawk kollha preżenti tal-li dejjem jisimgħu is-sejħa tal-Partit Nazzjonalista. Waqt li kla tal-ħbieb tkellem ukoll il-President Noel Formosa li ringrazzja lil membri preżenti fil-Kumitat Reġjonali ta' Għawdex tax-xogħol u l-ħidma tagħhom. Noel Formosa ringrazzja wkoll il-membri tal-Kumitat Uxxenti fosthom l-ex-President Paul Buttigieg li għal żmien twil serva ta' bostun għall-Partit Nazzjonalista fil-Gżira ta' Għawdex. Il-President tal-Kumitat Reġjonali ta' Għawdex preżenta tifkira sabiħa lil kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg bħala turija ta' apprezzament. Alex Borg kien akkumpanjat minn Sara, il-Viċi Kap Alex Perici Kalaxxone u s-Segretarju Ġenerali Charles Bonello.